Din hija x-xena li sibna qudiemna l-għada ta' traċedja li ħasdet il-ħajja ta' Rita Azzopardi, l-anzjana ta' 75 sena li mietet it-tnejn fil-għaxija wara li waqgħet mill-gallerija ta' residenza tagħha f'Breżabuċa. Jidher li f'dak il-ħin Azzopardi kienet għaddejja b'xi tindif fid-dar tagħha fit-triq is-sebħ u kien ftit wara s-sebta fil-għaxija meta għal xi raġuni ċedew biha l-balavostri tal-gallerija bil-konsegwenza li waqgħet għoli ta' madwar is-solar. Fil-post ġew msejħa membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim mediku b'ambulanza meta kollu l-anzjana ġiet iċċertifikata mejta fil-post. Rita Azzopardi ġiet deskritta minn bosta bħala mara dħulija u ta' ftit kliem umili u dejjem bitbissima fuq wiċċha. Il-vittma kellha żewġ titfal. Filwaqt li l-Pulizija dejja bl-investigazzjonijiet infettet ukoll inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Doreen Clark. Aktar kmieni tul il-jum ta' tnejn għal-ħabta ta' satejn u nofs ta' wara nofsinhar raġel ta' 44 sena mix-Xajra waqa' madwar solar f'sit ta' kostruzzjoni f'Ħalaxaq. Il-każ seħ fi triq dawret Ħalaxaq meta r-raġel waqa' minn fuq sellum waqt li kien qiegħed jaħdem. Fil-post ġew msejħa membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim mediku b'ambulanza li ħalli r-raġel l-isptar mater dejja l-aktar kura. Aktar tard huwa ġie ċertifikat il-ġarrab ġrieħi gravi.